Fil-gżer Maltin u Awċin, et jinħas bil-kbir il-pista l tal-ħajja fuq bubtu ċittadin, u l-faqar et jolli b'insistenza. Tanħarreġ biċċar mid diskors indirizzati waqt il-konferenza ġenerali tal partit laburista tal ħad fil-ħodu bid-deputat meċċej laburista Daniel Mekallef jisħa illi u għacċar illi lafsa tal-ulli tal-ħajja edha t-inħassi zda minn flok spiega ki gvern tal-Labor sejkun etjajn biex il-prezzijiet tal-farijiet essenzjali bħalik għalu prodotti tal ħasil ma jibqawx jizdiedu u għazel illi jattakka u jeddet l-sedin tal-wienet. minn dar li minna. U l-konsumatur Mwix <much> fidil. U ma jaxfirx l-minja profitta ruħu minnu. Nappellalum il-dawk li għet jabbużaw. Tħarsux sam neħirkom. Aċ li t taħsdu. taħzdu. Tinsewx li t-texpayer kien dak li fil-momenta t-difikulta podġa li t-inatalkom lajnuna kolla li kienem bżon mil-gvern. Mikallef kompla fuq il-narrativa diviziva tal prim ministru Roberta Bella fattak ġan u wara liħor izda fl-istess waqt ammetta illi il-prioritajiet tal lejber u ma differenti minn dawk tat tal partit Nazjonalista. Deċiżjonijiet politiċi u turaw kontrast totali bejżoċ partiti. Bahar jaqsam fil-prioritajiet fatt ċar wara li fl-ħarxur il-poplu sar jaf bil-ħidma fil-kurzuri ta' Kastilja u fihdan il-partijt laburista biex jitħaxnu il-bwiet tal-alba u bil-kontratti fraudolenti. Suġġetti li tkellem dwaru l-eks mexxej laburista u eks u issa membru parlamentari Ewropew Alfred Sante li tkellem dwar it-tentazzjoni ta' tixħim u tħanżir feħdan il-partijt laburista. Kull min ikun qed jirnexxi jġbet leħ l min jitħajjar jirkeb fuqu. Tiskatta, il-tentazzjoni ta' t tal ta' korruzzjoni, ta' t, ta t Surrealment, dan il-diskors intlaqa ċabċib ta' s-sala minn kejja li l-kabinet ta' Abela, għadu għet jibqa jit l-indefensibli bħal-frezzant, jikompli u klimi bes fil-konfront ta' persuni li jimmilita' u fil partit immexxi minn Roberta Abela. Ma' jemx lok għal-biberi u bazużlar. Aċħat muwaqwa il partit u xejn muwaqwa mill pajjiz Għalfred Sant sema u kol idbatija finanzjarja li bosta famili prezentamentet jaddu minna u kritika blaħrax l-ekonomija tal-prekarijat adottata minn Gvern laburista. Iridu niftakru fil-ħaddima barranin u maltin li għetja għela pagi baxi u mizeri. Nirepetija maltin u barranin. I verita li l-ekonomija tisri tana tistriħ u kol fuq xol imħallas bax ħafna mux lan barranin. Situazzjoni li tkelmet wara u il-president tal partit laburista Ramona Tart fejn san sitra saħet il-li tfal il-li jimurru l iskola f'għada xejn pjaċevoli. Batu tfal taħom blanċe L-abbandun mu relatat bis manu qasta flus. Intant, il-deputat pre-ministru u ministru għas-saħħa Chris Fern surrealment għażel li ma jindirizzax situazzjoni prekarja il preżentament it taħkem li l-isptar materdej u is inqas jindirizza l-kwistjoni tal-isptarijiet ta' Vital su Stewart għajr il saħa il fl ħar xar snin il-Labor ġab xok fuq un-nifsu. Pero kellna xok li ġibni ħana stess. U kellna matul dawla xar snin problemi kemm fil-gvern u anka dan il partit U fil-waqt illi ma semmex kif gvern tal laber se jkun tiġib flus il-poplu lura u s-inqas kif se l-batut, ammetta illi għal-partijt laburista jinteressaħ biss il-vot. Intant, u għatem jgħajt illi l-emenda li bija l-gvern tal-Labor irrit id-daħħal laber t-pajizna se jibqa għaddej bija. Maħni se nibżaw, namlu l-emendi biex nbidlu dak il ma bżajn, ma namlu emendi biex Francesco Catania, Alnet News.